L-ewwel Korintin kapitlu 15, l-aħħar parti tiegħu, għandna spjega dettaljata dwar it-trasformazzjoni tagħna minn issa għal meta nkunu tajbin għas-saltna ta' smewwiet. Pawlu għandu ħaġa tolqotna ħafna jiena. ċerta kapitli, ċerta ittri tiegħu jispjegahom differenti minn xulxin. Kultant jispjegahom mod, ma kultant jispjegahom mod iktar dettaljat. Ma nafx aġralkom ġieli tkun qed taqraw xi jitra minn tiegħu u intu taqra isa jkollok xena se qed tara film. Film sabiħ u waqt li qed taqra qed tifhem u tara eżatt x'irid jgħid. U din hija xi ħaġa karatteristika ta' Pawlu. U meta jagħmel meta juża din it-tip ta' spjegazzjoni għax ikun bi skop. Sinjal li jkun qed jgħid u verament importanti għas-salvazzjoni. Juża ħafna analoġiji f'din il-parti tal-Iskrittura, speċjalment minn vers 35 sa vers 56, fejn jispjega u juża analoġiji differenti, juża l-laħam tal-annimali differenti mill-laħam tal-bniedem. Il-ġisem smewwieti huwa differenti mill-ġisem ta' dil-art u jibqa' sejjer. U jagħti spjegazzjoni ċara qawwija ta' se jiġri fl-aħħar ta' żminijiet. X'relazzjoni nistgħu nagħmlu mal-qsim tal-ħobs? U se nuża wkoll x'jgħid Ġesu fil-Vanġeli sinoptiċi fejn jgħid tnej ikunu mixjin, wieħed jittieħed l-ieħor jibqa'. Tnej ikunu qed jaħartu l-art, wieħed jibqa' għaddej l-ieħor jittieħed. Tajli ma x'għandu x'jaqsam is-saġġ. Prova qed il-pożizzjoni tiegħek ma' dak li ħad tibqa' mhux ma' dak li ħad ittieħed. Fir-realtà immaġinak għadek hemm u l-ieħor tiela. Kif se tħossok? Mela hawnhekk nibda ngħid x'importanza għandu l-Vanġel smajnieh qawwilhom. Bażikament il-fokus is-suġġett jien. X'qawwa għandu allura il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu? X'importanza għandha il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu lillum u dejjem nagħmluha li naqsmu l-elementi b'tifkira ta' dan. Ma ninsewx illi id-dnub għamel bieb kbir bejn Alla u l-bniedem. Illi għandu qawwa kemm għandu qawwa jistaqbad l-armi atomiċi kollha l-bniedem jitfaħħom fuq dal-bieb għax laqqas biss gilfhom jagħmillu. Imma d-dem ta' Kristu dewbu dak il-bieb. U dewbu tant illi mhux tal-li fetħu tal ġew open plan dan il-post. Illi kif tħares lieh xtara tron u ħaruf. Kif jgħidilna fl-Apokarissi, ħaruf li ġie msallab. Dal-ħaruf u Ġesu Kristu Sidna li ħanaqsmu l-ħobs li jfakkarna fil-ħaruf talla neħħa nubiet tad-dinja. U dan għandna nirringrazzjawh u verament napprezzaw illi il-bniedem li kien ikkundannat għall-mewt grazzi għal Ġesu bidillu d-destin u taħ il-ħajja ta' dejjem. Ejja nagħmluh tifkira mhux bħala ritwal imma nżommu f'qalbna li grazzi għal Sidna Ġesu Kristu aħna salvati. Amen.